Din kienet sena oħra ikkaratterizzata mit-tkomplija tal-investiment fl-edukazzjoni min-naħa tal-Gvern. Matul din is-sena aktar minn 15,000 student ibbenefikaw minn żieda ta' 10% fl-istipendi. Minn dawn l-istudenti hemm 1,600 li ġew identifikati bħala li għaddejjin minn żminijiet diffiċli u qed jiffaċċjaw diffikultajiet finanzjarji u soċjali. Dawn ibbenefikaw minn żieda oħra ta' 10% floti tal-istipendju supplementari. Apparti minn hekk f'din is-sena dawk l-istudenti li jaħdmu sa massimu ta' 25 siegħa fil-ġimgħa wkoll bdew jieħdu l-istipendju. Matul din is-sena il-Gvern kompla jgħin ukoll is-settur tal-kultura li ntlaqat b'mod negattiv mill-imxija tal-COVID-19. 12 il-applikant ibbenefikaw mill-Event Assurance Scheme u ħaddu fondi wara li minħabba restrizzjonijiet ulterjuri ma setux iwettqu il-proġetti tagħhom. Ingħatat ukoll għajnuna għal sits li ma setux jinbijaw minħabba ir-restrizzjonijiet tal-pandemija permezz ta' skema imsejħa Seat Utilization Scheme. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena kien hemm 47 proġett li bbenefikaw minn din l-iskema. Fil-frattemp fil-qasam tal-ugwaljanza, il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza iċċertifikat entitajiet fis-settur privat kif ukoll f'dak pubbliku. Sa Lulju ta' din is-sena kienu iżjed minn 130 organizzazzjoni li kisbu il-marka tal-ugwaljanza. Fl-istess waqt, fil-qasam tal-akkomodazzjoni ġiet estiża l-iskema Equity Sharing Plus li hija miftuħa għal persuni li għandhom iżjed minn 30 sena biex jiżdied l-aċċess tagħhom għal suq tal-proprjetà. F'din l-iskema il-Gvern jidħol għal massimu ta' 50% tal-proprjetà flimkien max-xerrej.